Dini l-anja mistoqsija ser-inti xi fisser Ġesu Kristu għali. Għajdli Jesús int Sinjur tiegħek, temminx li dejjem miegħek, inti xed tgħix għalih. Għajdli jekk hux qed jgħix ġo qalbek, taftaħx li jisma' talbek u għandekx fiduċja fih. Għattent għajt ma' Ġesu, relazzjoni ta' mabba vera. Għattent għajt ma' Ġesu, esperjenza mija jena. Għattent għajt ma' Ġesu, u għarraf ta' sew minnu. Għattent għajt ma' Ġesu, waċċettajtu Salvatur. Dini l-anja mistoqsija spiss tiġi, x'post għandu Ġesu Kristu ġo fih. Għajdli toddux b'sultan ta' ruħek, tħallix ta' sew Jesuqek bil-grazzja li jagħtik. Għajdli jekk hux suġġett ta' ħsiebek, tħedux l-aħjar fost ħbiebek, tagħtih ċans iservik. Attent għajt ma' Ġesu, relazzjoni ta' mabba vera. Attent għajt ma' Ġesu, esperjenza mija jena. Attent għajt ma' Ġesu, u għarraf ta' sew minnu. Attent għajt ma' Ġesu, waċċettajtu Salvatur. Xed jgħix ġo qalbek, taftaħx li jisma' talbek u għandekx fiduċja fih. Attent għajt ma' Ġesu, relazzjoni